Ir-rebbieħa ta' Miss Universe Malta 2016 hija St. Julian's! Wara nuqqas ta' 15-il sena pajjiżna se jkun wieħed minn dawk kompetituri fil-kompetizzjoni prestiġjuża Miss Universe li se ssir f'Jannar li ġej fil-Filippini. U biex tirrappreżentana għandna tfajla mill-isbaħ. Hija Marta Fenek, tfajla ta' 25 sena li se tkun l-ambaxxatriċi Maltija għal dan wara li rebħet il-kompetizzjoni lokali l-ġimgħa fil-għaxija li xandred b'mod esklusiv fuq One. Wara lejl ta' ħafna emozzjonijiet u ftit irqad Fenek qasmet l-esperjenza tal-kompetizzjoni magħna. Naturalment ma naqas li staqsejnija kif qed tħossha li għandha dan l-unur li jġib miegħu responsabbiltà kbira. Biex ngħid verità għadha isa ħolma li nqas irid nemmen u onorata li ħankun jien it-tfajla li ħanirrappreżenta l-Malta wara da snin kollha. Diġà anke barra minn Malta kitbu ħafna pressi Malta ħadd irritorna f'dan il-kuntest u qas irid nemmen li ħankun jien dik it-tfajla. Din mhux se tkun l-ewwel esperjenza ta' Fenek tirrappreżenta lil gżiritna hekk kif ta' 17-il sena kellha titlu ta' Miss World Malta. Esperjenza li flimkien moħrajn fil-karriera tagħha fil-modellar ippreparawha tajjeb għal kompetizzjoni fil-Filippini. Huma ħafna fost il-pubbliku li għandhom impressjoni kera ta' dawn it-tip ta' kompetizzjonijiet għax jaħsbu li qed jippromovu aspett degradanti tal-mara. Iżda fi kliem Fenek li tfajla titla għal Miss Universe mhix biss wiċċ sabiħ. Jsir ikollok pakkett ta' kwalitajiet, mhijiex just figure jew żbuħija, tkollok personalità, intelligenza, jiġifieri u li inti tkun ambaxxatur ta' pajjiżek hija xi ħaġa sabiħa. Ġif fl-aħħar mill-aħħar tkun tagħmel unur kemm ilek innifsek kif ukoll pajjiżek u ma nara xejn ħażin fiha l-ħaġa anzi għandna niċċelebrawhom dat-tip ta' affarijiet. Meta staqsejnija x'inhi l-ikbar stennija tagħha li Jannar li ġej, it-tfajla kellha din it-tweġiba pjuttost kurjuża. Se tkun l-ewwel sena li ħedu sem l-Iran, huwa pajjiż konservattiv ħafna u din hija l-ewwel darba li jieħdu sem u għalhekk diġà hemm stennija kbira għall-parteċipanta. Jien minn naħa tiegħi wkoll għandi kurżisà biex nara min se tkun din it-tfajla. Fl-aħħar nett kellha messaġġ għal dik it-tifla li bħalissa qed taspira li xi darba tilbes il-kuruna li bħalissa hi proprjetà ta' Fenek. Jien il-messaġġ tiegħu li vera tħobbu lilkom infuskom u tagħmlu f'dak kollu li tistgħu tagħmlu. Qatt taqtaw qalbkom, kunu fuq x'inhuma dawk il-ħolm li tridu taħdmu fuqhom u aħdmu fuqhom.